paniku, attakki fuq il-qrati u l-ġurnalisti u aktar paniku. Hekk ġiet deskritta l-imġiba tal-Prim Ministru Robert Abela waqt intervista rrekordjata l-ġimgħa flimkien mal-Professur Andrew Azzoppardi kif il-mexxej tal-Labor infex f'attakk wieħed wara l-ieħor fil-konfront mhux biss tal-Maġistrat Gabriella Vella iżda l-qrati Maltin meta mistoqsi dwar Joseph Muscat. Robert Abela b'diskors deskritt minn Azzoppardi nnifsu perikolus meta kien mistoqsi dwar l-inkjesta maġisterjali li qed tinvestiga d-deals tal-isptarijiet u sostna li qed jitlef il-fiduċja fl-istituzzjonijiet. Ma tħassbekx lilek 4 snin u 3 xhur biex tingħalaq inkjesta u għadna ma nafux sakemm ħaġġebbet iżjed. Jilli qed ngħid huwa illi fi żgur isserħan il-moħħ li jien kelli tal-istituzzjonijiet jaħdmu ta' numru ta' xhur ilu. Ma x'għandek? Illum għandi biċċa minnhom xelfa ħanejtek sal-lum il-ġurnata. Fid-dawl li Muscat tiġi mbottat biex joħroġ għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew mistoqsi wkoll mill-Malta Today ftit qabel il-ħin tal-intervista qabel ammetta illi Joseph Muscat injoraħal kollox u ma kellmux dwar l-eventwali kandidatura tiegħu. Int sejħtlu sieħbi Joseph, issa, da sieħbek Joseph. Tkellima miegħek di? Tkellimniex dwar dan il-punt s'issa għadna le. Għal-pattak wieħed wara l-ieħor fuq il-Maġistratura u l-Maġistrat Gabriella Vella Robert Abela mistoqsi għal darba darbtejn ma rridx jgħid jekk kien xjaf minn qabel bis-serċ li saret fir-residenza ta' Joseph Muscat iżda minkejja kollox minkejja l-iskandli u lajta ta' poplu li niżlet lill-predeċessur tiegħu mis-siġġu ta' Prim Ministru u insista dwar ix-xogħol tajjeb ta' Muscat. Mhux se ssib kollox tajjeb fih, daqs kif żgur mhux se ssib kollox ħażin fih, jiġifieri jekk tgħid il-ġudizzju tiegħi fuq Joseph Muscat definitivament immur lejn il-pożittiv. Fil-waqt li mhux biss attakka l-qrati iżda anke il-kredibilità tal-ġurnalisti kif meta b'mod ċara Azzoppardi qallu illi għandu lik fil-qalba tal-Partit Laburista skredita għal kollox lill-ġurnalisti. Għalhekk meta tiġi fil-livell ta' kredibilità tal-istituzzjonijiet differenti ta' dan il-pajjiż għandek il-kredibilità ta' gvern edem x'imkien. U tal-ġurnalisti bax? Tafu li txtejt l-istatistika? Mhux qed ngħidha jiena. Mela, ġifieri mbagħad tgħid li ftit ukoll. Pereżempju, kemm tiskreditaw lill-korp tal-pulizija? Il-fiduċja fil-korp tal-pulizija mhux smewiet qiegħda, ħalliha li għandek minimum. Ninkwieta li l-Prim Ministru issa għandu problemi bil-qrati u għandu problema bil-ġurnalisti. Jien għandi. Mistoqsi dwar Justin Caruana Abela insista illi il-bib miftuħ beraħa li għażda preċiża jgħid illi dwar Rosien Cutajar kienet illi talbet biex tiġi lura ammissjoni li bħal Joseph Muscat kontroll fuq Cutajar Abela m'għandux. Mistoqsi jekk hux se terġa' tikkandida mal-Labor huwa ma ċaħadx minkejja li kien saħaq illi ċertament le. Rosien naħseb ħarbitlek dak li għadni kif għadlek li għamlet talba biex tidħol lura fil-grupp parlamentari Laburista u dik se tiġi diskussa u proċessata mill-istituzzjonijiet. U se tkun tista' tikkandida ruħha tal-partit. Hemm deċiżjoni li tittieħed fih dan l-istituzzjonijiet tal-partit. Jiġifieri l-ewwel fil-grupp parlamentari, mbagħad grupp parlamentari u eżekuttiv. Dan kapitlu magħluq għal Rosien Cutajar ħana tikkontesta għall-elezzjoni ġenerali mal-Partit Laburista. Elezzjoni kandidatura fisem il-Partit Laburista qed neskludija minn issa stess. Andrew Azzoppardi staqsa lil Robert Abela dwar il-U-turns illi wettaq b'mod partikolari fil-liġi tal-abort illi skont Abela, surrealment, dak ma kienx U-turn imġiel mill-President ta' Malta George Vella. U-turn, dik il-President ġalek? Le. Dik George Vella ġalek? Kemm ser żball. Oh, le, mhux Tixnaqdu l-ewwel tekst u l-aħħar tekst. U għidlix diskrepanzi hemm bejniethom. Vella għandek żball. Le, ġifieri minn hawn ftit żmien ieħor se tkun on black and white. George Vella għamel dik il-kondizzjoni. Għandek żball kbir. L-ewwel għandu żball l-ewwel net ippermettili. L-ewwel net tħobbu tużaw dil-kelma U-turn. L-ewwel net meta mhux dejjem ħżiena ta' għalek. Mela jien ma ngħidx U-turn, jien ngħid riforma tar-riforma kienet. Mistoqsi dwar l-ex-direttur tal-Faċilità Korrettiva ta' Kordina Alex Dalli Abela kompla jaqbes għalih minkejja l-imwiet u l-allegata ġiri li kien twettaq fil-ħabs taħt it-tmexxija tiegħu. Abela ikollu jammetti li forsi f'xi waqtiet kien kemm xejn estrem. Mela Alex Dalli bil-fors kellu juża ċertu dixxiplina biex ġab il-bilanċ. Issa naħseb li f'mumenti, nemmen li f'mumenti dak il-bilanċ jista' jkun illi mar tikka lejn l-estrem. Sideways. Tiċċajta. Santu hekk li l-qorti sabit illi kiser id-drittijiet tal-bniedem. Meta xi ħadd f'dal-pajjiż jew f'kwalunkwe pajjiż ieħor jinnexxielu jġib il-pendlu bl-eżatt mill-ewwel, nittieħ ċertifikat qas jien ma rnexxieli nagħmilha. Aġir ta' Prim Ministru deskritt bħala wieħed panikus u fuq id-difensiva, attakki fuq il-qrati, fuq il-ġurnalisti u fuq kull min ma jaqbilx miegħu. Mexej Laburista illi l-unika karatteristika tiegħu skont l-opinjonisti hija il-U-turns u l-fatt illi miegħu qatt ma taf fejn qiegħed.